Il-Partit Nazzjonalista tilef żewġ kunsilliera oħra f'lokalitajiet differenti f'temp ta' ftit sigħat. Doris Borg irriżenjat bħala kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista fix-Xajra u se tibqa' fil-Kunsill Lokali bħala kunsilliera indipendenti, filwaqt li Ivan Bartolo sar kunsillier indipendenti fil-Kunsill ta' Raħal Ġdid wara li ftit wara l-elezzjoni ġenerali irriżenja mill-Partit Nazzjonalista. Doris Borg li ħarġet fuq it-tieni distrett sostniet li ġiet imwarba mill-Partit Nazzjonalista u mitfuqa għal kollox fil-ġenb għaskapitu ta' kandidata oħra li ngħatat il-promozzjoni. Borg għalliema qalet li dan kollu irrifletta fuq ir-riżultat elettorali li kisbet u mhux biss ġiet iddiskriminata iżda d-dinjità tagħha ġiet ikkalpestata. Minflok enuni biex inkompli l-ħidma sfiqa fost in-nies asruni u remewni, kitbet l-eks kandidata nazzjonalista li riżenjat mill-partit ta' Bernard Grech. Għalhekk qalet li hi se tibqa' kunsilliera indipendenti fuq ix-Xajra u bekk il-Partit Nazzjonalista issa maċ fadallu kunsilliera jirrappreżentawh fil-lokalità imsemmija. Brabta mal-kitba ta' Doris Borg fuq Facebook, Albert Buttigieg, kandidat nazzjonalista fuq id-9 u l-10 distrett u s-Sindku Ġiljanis, qal li l-Partit Nazzjonalista tilef persuna onesta u ħabrika u oħrajn se jagħmlu l-istess u jirreżenjaw mill-partit ta' Bernard Grech. Buttigieg irrefera għal Charles Bonello, persuna qrib tal-eks kap nazzjonalista Lorenz Gonzi u li hu mifhum li kien involut fil-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Bonello jiġi missier Bernice Bonello, kandidata oħra nazzjonalista fit-tieni distrett u li Doris Borg implikati li ngħatat preferenza fuqha u għaskapitu tagħha ġiet iddiskriminata. Bernice Bonello ġiet eletta fil-Parlament permezz tal-mekkaniżmu favur rappreżentanza iżjed ugwali bejn is-sessi fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Intant, Ivan Bartolo ta' Raħal Ġdid għalli jirriżenja mill-Partit Nazzjonalista għaliex il-partit li kien jimmilita fih m'għadux jarfu.